Malta u l-Libja iffirmaw ftehim edukattiv li permezz tiegħu pajjiżna se joffri opportunitajiet ta' taħriġ lill-Gvern Libjan mhux biss f'suġġetti bħall-Ingliż imma wkoll fuq livell tekniku. Dan il-ftehim ġie ffirmat il-ħamis wara nofsinhar hekk kif jum qabel waslet f'pajjiżna delegazzjoni Libjana li ddiskutiet fid-dettall it-triq il quddiem għas-settur tal-edukazzjoni fil-Libja. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Libjan qal li Malta għandha l-istruttura ideali għal kooperazzjoni fis-settur edukattiv fil-Libja. Il-Gvern Malti offra kooperazzjoni mal-Università ta' Malta u l-MCAST fit-talim tal-Ingliż u fi programmi edukattivi li jibnu l-ħiliet u l-valuri personali tal-individwi li jikkontribwixxu għal ħolqien tax-xogħol u biex il-problemi u t-tilwim jissolvew mingħajr vjolenza. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana qalet li ftit dal-ġimgħat ilu delegazzjoni Maltija marret il-Libja fejn saru laqat fuq livell politiku ma' diversi esperti u nies fis-settur tal-edukazzjoni. Il-messaġġ dakinhar kien ċar li jridu jaġixxu u mhux jiddiskutu biss. Opportunitajiet ta' taħriġ illi aħna ħanatu lill-Gvern Libjan fid-diversi livelli anka fuq livelli tekniċi, ġifieri mhux biss taħriġ fl-Ingliż kif normalment wieħed jitkellem imma wkoll anka fuq livell tekniku. Komplet tispjega li d-diskussjonijiet li saru fiż-żewġ żjarat rispettivi iffurmulaw il-ftehim u triq il quddiem f'dan ir-rigward. Fil-laqgħat tekniċi kellna l-MCAS, kellna l-Università u allura ħankunu qegħdin nimxu fuq dak il-binarju. U tkellimna wkoll b'mod sabiħ ħafna fuq ta' Journey. Ta' Journey hija faċilità kbira ħafna, spazjuża ħafna li għandha potenzjal, però li għal diversi snin kienet mhux funzjonabbli. U allura permezz ta' dawn it-taħdidiet u permezz ta' dan il-ftehim ħankunu nistgħu mmexxu wkoll dan il-proġett tant importanti. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej Evarist Bartolo qal li l-għodda li għandha bżonn il-Libja hija l-edukazzjoni u dik hija xi ħaġa li Malta tista' toffri. Qal li dan imur id fit mal-politika Maltija ta' newtralità u paċi fil-Libja u b'dan il-mod Malta se toffri esperjenzi ta' taħriġ biex il-Libja ikun pajjiż ta' paċi immexxi mill-Libjani għall-Libjani.